Fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena s-suq tax-xogħol f'pajjiżna kompla juri sinjali qawwija ta' tkabbir biżjed opportunitajiet ta' xogħol hekk kif ġew irreġistrati total ta' 8,273 post tax-xogħol vakant skont l-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Meħud kont li f'Marzu li għadda kien hemm ftit iżjed minn 1,000 persuna jfittxu xogħol ma' Jobs Plus ifisser li llum pajjiżna qed joffri 8 opportunitajiet ta' xogħol għal kull persuna qiegħda. Bil-maqlub sal-aħħar Gvern Nazzjonalista ta' qabel l-2013, is-sitwazzjoni kienet kompletament bil-maqlub b'aktar minn 8,000 persuna jfittxu xogħol meta l-opportunitajiet kienu prattikament inesistenti. Is-sitwazzjoni lokali llum grazzi għall-aħjar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha f'ambjent stabbli u sigur, ħafna negozji u kumpaniji Maltin u anke barranin qed ikomplu jespandu l-attività tagħhom, mhux l-inqas f'industriji li joffru xogħlijiet ta' kwalità bħall-avjazzjoni u l-gaming fost l-oħrajn. Dan waqt li talba li żjed ħaddiema li wkoll ikunu mħarġin f'ċerti xogħlijiet tibqa' waħda b'saħħitha u sfida d-dinja kollha. Skont l-NSO is-setturi li ħolqu li żjed opportunitajiet ġodda ta' xogħol fl-ewwel tliet xhur tas-sena kienu dawk professjonali, xjentifiċi u tekniċi, amministrazzjoni u servizzi ta' appoġġ, fil-kummerċ bl-ingrossa u bl-imnut, it-trasport u l-ħażna, l-akkomodazzjoni u s-servizzi tal-ikel. Flimkien dawn kienu responsabbli għal aktar minn nofs il-postijiet vakanti disponibbli. Mid-daqs tal-kumpaniji dawk żgħar li ħadmu bejn 1 u 49 impjegat kellhom l-akbar sehem biżjed minn 56% tal-postijiet vakanti. Fil-maġġoranza wkoll jew kważi 95% l-postijiet disponibbli kienu kollha fil-privat.